Din il-ġimgħa d-delegati tal-Partit Laburista reġa għandhom l-opportunità li jiktbu l-istorja. Dan billi jaħtru mara f'waħda mill-ogħla karigi ta' tmexxija tal-Partit u konsegwenza hekk tal-pajjiż. Għal dan il-Ministru kontistant tal-kariga ta' deputat tmexxija l-affarijiet tal-Parlament Elena Dalli li fis-stqarrija tenniet li jekk jagħmlu dan, id-delegati tal-Partit Laburista jkunu qed iżommu mat-tradizzjoni tal-Partit Laburista li mill-Gvern dejjem kien fuq quddiem nett biex tasem lil mara fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Il-Prim Ministru qed iħeġġeġ biex inkomplu nikdbu l-istorja. Fil-fatt nhar il-ħamis se jkun qiegħed ivara proġett ta' 10 snin fejn ħankunu qegħdin naraw aktar involviment tan-nisa fil-politika. Però wkoll nhar il-ħamis u nhar il-ġimgħa id-delegati tagħna se jkollhom l-opportunità wkoll illi ikomplu jikdbu l-istorja. Aħna bħala partit u fil-gvern kellna l-ewwel Ministru mara, l-ewwel President mara, l-ewwel Speaker mara, ġifieri il-Partit Laburista u Gvernijiet Laburista huma sinonimi ma' dawn l-avvanzi fis-soċjetà tagħna, avvanzi illi l-Prim Ministru tagħna qed ikompli jinkoraġġixxi u jaħdem għalihom. Elena Dalli saħqet li d-delegati għandhom iċ-ċans li huma wkoll jestendu l-fiduċja li reġa ta' il-Prim Ministru meta għażel li jafda bil-Ministeru illi kellu id-Deputat Prim Ministru Louis Grech. Xi ħaġa li imlietni biktar ħeġġa biex nagħmel dan il-pass li nikkontesta għal kariga ta' deputat tmexxija l-affarijiet tal-Parlament qalet Dalli. Dalli tenniet li relevanti iżjed minn hekk għal din il-kariga huma l-21 sena tagħha fil-Parlament. Dalli temmet tgħid li kienet fil-Partit u fil-Parlament fi żminijiet diffiċli u ta' tbatija. Għalhekk b'umiltà qed nippreżenta ismi quddiem id-delegati tal-Partit biex inpoġġi l-lealtà tiegħi lejn il-Partit u lejn Joseph Muscat, temmet tgħid il-Ministru Dalli.